Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qal li ma kienx qed jirreferi għal Ministru Carmelo Abela meta kiteb fuq il-medja soċjali fuq l-attentat ta' hold-up tal-Bank HSBC f'Ġunju tal-2010. Meta fil-qorti kompla jinstema' l-każ ta' libelli fetaħ il-Ministru Abela kontra l-allegazzjonijiet li għamel Jason Azzopardi quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Jason Azzopardi xhied li ma kienx qed jirreferi għal Ministru Carmelo Abela. Dan meta l-avukat Paolo Lija li qed jidher għal Carmelo Abela staqsa lil Jason Azzopardi fuq sentenza li kiteb fuq Facebook meta semma telefonati biex jiġu medda xhieda ta' hold-up telefonati fuq Signal mill-mandant. Azzopardi qal li hawnhekk kienet jirreferi għall-eks politiku u mhux għal Carmelo Abela. Jason Azzopardi qal li jrid jixhed fil-magħluq. Fl-aħħar xhur Jason Azzopardi flimkien mal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech bnew kampanja ta' attakki kontra Carmelo Abela bbażati fuq allegazzjonijiet. Fuq ir-radju tal-Knisja Jason Azzopardi kien għalhekk ftit tax-xhur ilu. Semma persuna li tokkupa kariga fil-kabinet illum. Ministru? Jew segretarju parlamentari? Ministru. Illum. Mhux kien biex ħadd ma jfhimni ħażin qed nirreferi għal xi ħadd li m'għadux. Xi ħadd li u da xi ħadd mhux avukat. Saħansitra Bernard Grech kienet jibbaża parti mid-diskorsi politiċi tiegħu billi jsemmi l-allegazzjonijiet li jagħmel Jason Azzopardi. L-inqas li għandu jagħmel Robert Abela hu li jkeċċi lill-Ministru Abela mill-Kabinett. Fil-Parlament fix-xhur li għaddew, il-Prim Ministru nnota wkoll l-aġir tal-Oppożizzjoni. Jason, għejd li għal-min qed tirreferi. Għejd li qiegħed hawnhekk quddiemek, għejd li għal-min qed tirreferi. Żgur li bil-qiegħda tibqgħu ma titnifis.